Stennija l-video uffiċjali tar-rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2024 kif il-ħamis Nets Television ser ikun qed inieddi dan il-music video. Il-festival li sar f'Settembru li għadda f'Dar il-Mediterran kien intrabaħ mill-kantanta Kerrej permezz tal-kanzunetta Nistħajlek hawn u issa wara ġimgħat ta' ħidma ser ikun qed jiġi mnieddi dan il-video uffiċjali. L-ewwel net esperjenza kienet organizzata ħafna, kelli tim li jien vera grat għalih għax kellna 3 ijiem intensiva ħafna u ħedimna vera b'mod organizzat. Ħadd ħafna gost, kellna varjetà enormi. Ħadd gost inbiddel l-emmulaw, kellna ħafna varjetà ta' shots u ideat differenti u xenografija u hekk. L-esperjenza kienet inkredibbli għalija. U messaġġ ta' empowerment li inti taf li għalkemm tlift il-preżenza fiżika tagħhom li taf li dejjem ħajkunu miegħek fi preżenza iktar astratta imma li xorta dejjem ħajkunu miegħek. Jiena grata ħafna lin-nonna tiegħi li ispirat din il-kanzunetta u illum it just happens to be li għalqet eluq snina kieku kombinazzjoni. Li ovvjament ispirat ħafna momenti minn ħajti u kienet waħda mill-ispirazzjonijiet tiegħi għalfej bqajt inkanta u għalfej għadni għaddej għallum. Il-video mużikali għandu produzzjoni kollha kemmi tat-tim ta' dan l-istazzjon. Il-kanzunetta Nistħajlek hawn għandha kompożizzjoni ta' Mark Spiteri Lucas u kitba ta' Paul Ellul.